Aktar minn 3,500,000 € ġew investiti fi proġetti mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet u l-Infrastruttura fl-aħħar sena u nofs. Wieħed minn dawn il-proġetti li għaddej x-xogħol fuq huwa riġenerazzjoni tal-ġnien fl-inħawi ta' Arlabs is-Siġġiewi. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol stajna naraw ix-xogħol ta' tisbieħ li għaddej fuq dan il-ġnien b'investiment ta' 210,000 €. F'dawn il-jiem tas-sajf, bosta Siġġiewin u Maltin jerħula lejn Arlabsi. Min biex jom, oħrajn biex jistadu u bosta oħrajn fosthom turisti biex sempliċement jgħaddu ftit tal-ħin għall-kwiet u jgawdu sbuħija ta' dawn l-inħawi pittoreski, b'mod partikolari l-veduta tal-gżira ċkejkna ta' Filfla. Għaldaqstant il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi bil-għajnuna tal-Gvern ħass li għandha tiġi ġenerata din iż-żona sabiex toffri ambjent isbaħ. Il-ġnien se jkun mammar b'faċilitajiet tal-familja kollha fosthom bandli bankijiet u se jkun hemm żona fejn isiru l-barbecues. Se tiġi installata wkoll installazzjoni artistika. Id-direttur responsabbli mix-xogħlijiet tal-proġett Pawlu Ċini spjega x-xogħol li qed isir mill-ħaddiema tal-Gvern. Dan il-proġett fejn qegħdin nagħmlu x-xogħol ma kien hemm xejn. Ġifier kull meta tara kollu xogħol ġdid, il-livelli kollha moħluqin differenti, tajna każ ħafna għal nies bżonnijiet speċjali, għamilna fejn hemm id-dislivelli aċċess bir-ranep kif suppost, qed tifhimni biex wieħed ikollu aċċess u hekk għamilna fuq ħassir ukoll rampa biex minn dan il-livell jista' jinżel hemmhekk, ġifieri bil-livell li huwa aċċessibbli għal-wheelchair u hemmhekk għandhom l-istess. Imbagħad parti għamilna inkludejna five-a-side football ground. Is-Sindku tas-Siġġiewi Kerstin Sand spjega kif dan il-proġett se joffri aktar postijiet ta' rikreazzjoni għal residenti Siġġiewin u daw kollha li jżuru din iż-żona. Nieħdu pjaċir naraw dawn il-proġetti fejn it-tfal u anke l-anzjani jkollhom fejn jirrikreaw ruhom u jqattaw il-ħin liberu tagħhom f'ambjent aktar sabiħ. Il-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Borġ tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett f'din iż-żona li tħallit fi stat ta' abbandun minn kunsill preċedenti. Naħseb illi proġett bħal dan fis-Siġġiewi fejn inti għandek spazju miftuħ illi għal snin twal tħalla abbandonat anke invista ta' tmexxijiet konsekuttivi ta' kunsilli b'maġġoranza nazzjonalista fis-Siġġiewi, rajna illi fix-xhur li għaddew pjanajna issa qegħdin nimplementaw ukoll bħala gvern qed naħdmu tajjeb ħafna mal-kunsill. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.